Nilqakom għal programm ieħor politiko. Illum ġewwa l-istudio miegħi għandi l-Dr. Peter Aġus, nirringrazzjak tal-ilqajt l-istedina tagħna. Mela, minnu Dr. Peter Aġus? Grazzi tal-istedina x'naf li intom titlu f'ħafna materji dettaljati għal benefiċċju ta' min isegwi din l-inizjattiva. Peter, jiena naħdem mal-Unjoni Ewropea, inni naħdem hemmhekk issa aktar minn 20 sena. Jiena miż-Żejtun, tajjeb, missier ta' 3 tfal. U qiegħed fil-politika għax nixtieq nuża dak li tallimt Brussell. Brussell hija magna komplessa ħafna. Hija inti għandek 27 pajjiż, 700 u aktar MEPs. Tajjeb għandek 27 Kummissarju Ewropew. U dawna aħna Malta mdorrijin b'sistema pjuttost straightforward, dak li jiddeċiedi l-Prim Ministru u l-Ministri jsir, mentri Brussell għandek proċess kumpless ta' kif daw il-partijiet jiltaqgħu flimkien. U jiena ħdimt f'din il-magna, ġifieri il-magna rajt kif taħdem, rajt kif jimxi ż-żejt, kif jaħdmu l-pistins, għax kont naħdem fil-Legal Service tal-Kunsill tal-Ministri, kont naħdem fin-negozjati wkoll, fin-negozjati bejn pajjiżi kbar u bejn Prim Ministri u Ministri u anki MEPs. U mbagħad kont naħdem ukoll immexxi dal-Ewropa u Malta. Tajjeb, u mbagħad dħalt naħdem ma' Antonio Tajani, il-President tal-Parlament Ewropew, u mbagħad ħabtet lil bieb il-vokazzjoni politika. Jiena dħalt fil-politika kważi mhux biex niġi elett jiena f'xi ħaġa x'jiena issa qatt ma ħassejt il-bżonn li nkun elett personalment. Għax-xorta taħdem. Imma ħadd fil-politika jisu aktar b'vokazzjoni li nispjega aħjar kif taħdem din l-Ewropa dan il-mostru tajjeb li bitlet irjus, għandek il-Kommissjoni, il-Parlament, il-Kunsill tal-Ministri. U l-għaxqa tiegħi nispjega l-Ewropa u ngħid lin-nies kif taffettwana u kif nistgħu aħna nużaw aħjar. Jiena nħobb inqabbel l-Ewropa bħal għodda. Jekk inti għandek martell u tteħli l-mastru daxxa jew l-ħaddiet, il-martell huwa għodda utli ħafna tista' tagħmel affarijiet tajbin bih, immek martell li tieħed tarbija ta' twelid ħadd weġġa' bih. Issa l-Ewropa hija għodda. Inti tista' tuża tajjeb u ġib ġid tal-Malta u tara li dak li għandek bżonn jispiċċa anki fil-liġijiet tal-Unjoni Ewropea u x'nafien. U tista' tuża ħażin. Jiena kull darba meta nikkritika pereżempju l-gvern attwalment u nara li jkun hemm nuqqasijiet jew ġieli nitkellem pubblikament, ikun għax naħseb li l-għodda maħniex nużawha tajjeb biżejjed. Jiena l-Ewropa nħobbha ħafna u għax inħobbha ħafna inħoss li għandi d-dover li nikkritika jew li nikkritika meta mbagħad il-Gvern Malti ma jużaħħix tajjeb biżejjed biex iġib ir-riżultat tal-Malta Għawdex. Jiena interessani bil-Maltin u l-Awċin. Ġifieri jiena sirt ftit forsi eżaġerat iffissat fuq Malta milkemm. Jiena fissat fuq Malta. Anke x'naħseb qed tintaqa' ma' ħafna problemi. Niltaqa' ma' ħafna Maltin, ma anke meta nqum fid-dar tiegħi Brussels għax jiena ġej u sejjer Brussell. Jien l-ewwel ħaġa li nagħmel niftaħ il-Gazzetti Malta u nara x'inhu jgħidu n-nies Malta. Għax inħoss li f'dan il-sistema komplessa li għal-Ewropa aħna għandna bżonn nies tekniċi mhux politiċi biss, għax politiċi għandna tajbin ħafna. Biss għandna ex-Prim Ministru li huwa membru tal-Parlament Ewropew. Tajjeb għandna l-President tal-Parlament Ewropew, Roberta Metsola. Ġifieri aħna fuq livell politiku Malta hija rappreżentata bl-aktar mod b'saħħtu fuq livell politiku. Fl-ogħla livell ta' clout ta' bżonn it-teknokrat. Iżda għandna bżonn ukoll li konna aħna għajnejna u mneħerna fuq l-Ewropa, mneħerna xiex, irridu nxommu x'inhu ġej. Għax l-Ewropa immaġina Melkem, l-Ewropa tgħaddi 200 liġi f'sena 200 liġi. Jekk inti m'intix ixxomm x'inhu ġej u tifhem kif ser jolqtok ħażin, huwa diffiċli inti mbagħad mhux tab xejn mbagħad ngħidu l-Ewropa m'għadix taqblilna, l-Ewropa m'għadix tajba lina, jiena dik tinkwetani. U propju għax inħobba tant l-Ewropa u naf x'ġid kbir tista' tagħmel lill-pajjiż, irrid nassigura li l-Ewropa tiqpa' tintuża tajjeb minn Malta, bħal libsa, jiġi li qabbilt l-Ewropa bħal libsa. Jiena ġaketta irrid nixtri għas-sajs tiegħi. Mhux hekk. Jekk bħalma konna nagħmlu ħafna dari ħanħituha il-libsa,
tiġi l-ħajjata u toħodlok il-qis u tfassal ilek skont il-qis tiegħek. Issa l-Ewropa l-istess. Hemm bżonn infassluha. U biex tiġina tajjeb, irridu nfassluha għal bżonnijiet tagħna, x'il-bżonnijiet tal-Ġermanja, Mhumiex tagħna. u Düsseldorf u Hannover u Dortmund, dawn huma pereżempju belt waħda fil-Ġermanja hija ħafna ikbar minn Malta, hija triplu ta' Malta, belt waħda żgħira ta'. Nitkellmu pereżempju Düsseldorf jew Cologne, tajjeb. Il-Ġermanja l-MPs Ġermaniżi jien ma nistennix minn għandhom li ħajjirrappreżentaw lil Maltin. Mhux hekk, kulħadd għandu joħseb. Ta' ħajjedu ħsieb il-Ġermaniżi, dak bidritt. Il-ministri fil-Kunsill tal-Ministri jew il-kummissarji li din jirrappreżentaw il-Ġermanja jew ġejjin mill-Ġermanja, ma nippretendix li jirrappreżentaw il-Maltin. Mela irridu jkunu l-Maltin li jirrappreżentaw il-Maltin. U għalhekk jiena l-vokazzjoni tiegħi x'qas ngħid l-ambizzjoni l-lum ġurnata hija vokazzjoni. Huwa li nuża dak li tallimt f'20 sena fl-Ewropa biex nagħmel ġid lil Malta. Jiena fissat fuq Malta, fissat fuq il-bżonnijiet tal-Maltin u l-Awċin, anki ħafna xogħol żgħar jew tekniċi għal mod tal-kelma l-aerial biex taqbad it-television. Għalija importanti l-aerial, tajjeb. Jien ma jinteressanix biss il-macro politics, id-dikjerazzjoni politiċi kbar, le. Jiena interessani l-aerial, interessani l-ikel tiegħek, is-sigurtà tal-ikel. Il-lampuki, palissa ħafna lampuki. Tajjeb, xatt in-nota li dis-sena l-lampuki is-sajjieda mhumiex igergru li tisirqulhom il-ħut it-Tunezini għal xiex. Għax kien hemm Peter Aġus li għamel intervent mal-Kummissjoni Ewropea sena wara sena wara sena u sena l-oħra il-Kummissjoni Ewropea batet il-patrol boats ġol Baħar Malti. Jiena dik it-tip ta' politika li tinteressani mhux li aħna noħolqu sensazzjoni biss, il-gazzetti importanti u l-Facebook importanti. Imma li nġibu riżultat konkret. Jiena għalija ma neżistix jiena fil-politika jekk ma nġibx riżultat konkret għan-nies li gawdu fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Li għadha kif qed tajjeb inti, però jidher li n-nies għal xi raġuni u hekk kultant anke jiena voldiri nammetti. Isu donnu qed jaraw apparti jaraw problemi kbar fid-dinja bħalissa fuq il-gwerra tal-Ukrajna, l-gwerra tal-Iżrael, l-Azerbajġan, l-Ankwida. Ovvjament, aħna parti mid-dinja xi ftit jowis ħajolqot il-kulħadd. Però jidher li it-trust tal-Maltin ukoll fliju u xmixja fid-direzzjoni tajba naqas. Taħseb huwa tort tal-Gvern Malti biss li għax ovvjament nafu li kemm qed isir taffiċ tista' tgħid f'kollox. Jew anka li hu hemm bżonn tpoġġi naqra saqajja mal-art u tismik tal-nies kif qed tagħmel inti fl-aħħar mill-aħħar. 100% l-Unjoni Ewropea għandha bżonn qawwi ħafna li tisma' lin-nies. Però l-istruttura taħseb għal dan, jiġifieri inti għandek l-MEPs, il-membri tal-Parlament Ewropew, kollha kemm huma eletti min-nies, tajjeb jiġifieri ta' kull pajjiż. Minnaħa l-oħra l-Kommissjoni Ewropea hija aktar magħmula minn burokrats. Ġifieri dawna mhux ħajjiġu eletti u allura jistgħu jiffokaw fuq xogħolhom u forsi jitilfu xi ftit kuntatt man-nies. Però jekk inti semmi daw is-surveys li saru fejn jidher li l-Maltin tilfu ħafna bi kbir, ġifieri naqas bi kbir. Żgur minn 65 niżel 26. 40% gravissima, ġifieri. Jiena nipprova naħseb għal xi qed jiġri hekk. U meta jiena nkun ma' nies, Melkem, jiena illum konti qed ma' grupp ta' partitari ħażebbuġ, tajjeb, u mbagħad qabel kont is-suq taż-żejtun, nkellem in-nies. Il-lejla nkompli l-ħidma tiegħi bir-Kirkara, pereżempju, nagħmel il-home visits, jiena dejjem il-ħin kollu f'kuntatt man-nies, dik hija il-way of life tiegħi, ġifieri dik hekk nara l-politika, il-ħin kollu kuntatt man-nies. U n-nies x'jgħiduli meta jitkellmu fuq l-Ewropa, x'jgħiduli? L-ewwel waħda jgħiduli u forsi ġustament l-Ewropa ma qabżitx għal Malta biżżejjed fuq il-korruzzjoni. Joħossu li l-Ewropa ħallitna weħedna, ma qabżitx għalina. U t-tieni waħda jgħiduli l-Ewropa bis-saħħa tagħha ġew ħafna barranin. L-ewwel waħda jista' jkun hija korretta, it-tieni waħda żgur li hija żbaljata. Mhix le fil-fatt. Għax il-barranin li hawn Malta ġejjin bil-permess ta' Roberta Bela u ta' Klaj Karwana, mhumiex ġejjin minħabba l-Ewropa, imma jista' jkun li din nuqqas ta' fiduċja kbir li hawn fl-Ewropa bħalissa jista' jkun ġej minn dawn l-aspetti. Issa fir-rigward tal-korruzzjoni
bħal metlek fil-bidu dwar il-martell li tittużaħ tajjeb, l-odda tittuża tajba, l-Ewropa għandha l-potenzjal li tgħin lil pajjiżna fil-korruzzjoni, għandha l-potenzjal. Imma dak il-potenzjal li tintuża tajjeb. U once again, hemmhekk hemm bżonn li nużaw l-Ewropa fuq livell tekniku. Għandna rridu nużaw l-Ewropa mhux biss billi ikonna interventi politiċi, per eżempju diskussjonijiet fil-plenarja tal-Parlament Ewropew, jew dikjerazzjonijiet kbar u li aħna nikdbu l-kummissarju dana, dawk tajbin. Imma weħidhom mhux ħajwaslu mkien. Biex aħna nbidlu l-Ewropa u li tgħinna effettivament konkretament fuq il-korruzzjoni, irridu nużaw l-odda tekniċi, il-buttuni li tittafas fuq livell tekniku. Per eżempju, għandek l-OLAF, l-Uffiċċju kontra l-Frodi. Xogħlu huwa li jara li ma jsirx frodi, per eżempju, minn fuq fondi Ewropej. Għandek l-Uffiċċju tal-Prosekutur Ewropew, li xogħlu huwa qisu pulizija fuq livell Ewropew. Għandek inti ħemel sħiħ tal-liġijiet, tibda mill-Public Procurement Directive, mill-liġijiet kollha ambjentali li rridu jintużaw b'mod iktar effiċjenti biex aħna meta l-gvern jiksirhom tajjeb nieħdu azzjoni biex inċaqalqu l-Ewropa biex tiddefendina. Dina ħaġa li jiena rrid nagħmilha, ġa qed nagħmilha f'ċerta setturi. Din il-ġimgħa pereżempju ta' qabel kont għand l-Awditur Ġenerali jiena ressaqt rapport biex jinvestiga kif inti tefqu l-fondi Ewropej. Aħna rridu mmorru minn politika tal-paroli għal politika tal-azzjoni. Tajjeb, mhix triq faċli, mhix qed ngħid jiena jekk jiena nkun MP, tajjeb ħanagħmel faqqa subajja u ħanbiddel kollox, mhix qed ngħid hekk. Li qed ngħid li ħanuża metodi ġodda li nemmen li jistgħu jġibu riżultat aktar milli ġibna s'issa. Direttiva li dieħla wkoll fuq il-bini ġewwa l-Ewropa hija dik tal-EPDB. Di prattikament u naħseb fil-verità jien kulħadd jaqbel li jkollna energy efficient buildings, volli biex ovvjament nkunu favur l-ambjent u anke nifrankaw mill-kontijiet tad-dawlu l-eventuali tagħna wkoll. Mela, liġi oħra li dieħla tal-EU bħalissa hija tal-EPDB fuq il-bini l-ġdid li qed jinbena. Din id-direttiva ħatkun biex ovvjament il-bini jkun iktar effiċjenti, naħlu nqas daw, naħlu nqas enerġija u suppost minna ħajgawdi kulħadd. Issa li semmejt fil-bidu tal-programm inti qed aħna rridu naraw x'ħajjiġri fl-Ewropa, di jaf il-gvern li ħad jiġri. Però donnu hawn skiet assolut, volli min qed jixtri l-bini llum. Il-bini mhux tiela ħafna drabi fuq l-istandards li rridu forsi 5 snin ikonna 5 snin oħra. Ma taħsibx li fil-verità mbagħad il-gvern hekk ikun jisu qed jitmellaħ bil-Malti bin-nies għax daw jafu jgħaddu 15 snin. U jkollhom problemi biex forsi jerġgħu ibijawh jew biex jikruh jew ikun hemm il-multi. Fatt l-ewwel punt li rridu ngħidu li din id-direttiva ma taffettwax biss il-bini ġdid, taffettwa anke bini eżistenti, ġifieri il-ħsieb tagħha oriġinarji huwa li l-Kummissjoni Ewropea da tgħid li anki dak il-bini eżistenti irridu naraw li irridu ninvestu fih biex nagħmlu solar panels, double glazing, insulation mal-art, insulation mas-saqaf. Imma ovvjament fuq perjodu aktar fit-tul mbagħad. Ġifieri mbagħad hemmhekk il-Kummissjoni qiegħda tgħid isma' ċerta bidliet jistgħu jsiru fuq 10 snin, 15-il sena. Għal-bin il-ġdid imma qiegħda tgħid il-Kummissjoni mit-2028 jew mit-2030 dan nitkellmu 5 snin oħra. Il-bin il-ġdid irid jiġi jinbena, inti ma tistax tbieħ appartament wara 2030 qed jgħidu dawn jekk inti dan l-appartament ma jkunx zero emissions. Issa rridu nispjegaw x'inhi din. Biex appartament ġo Malta jiġi zero emissions, jiġifieri m'għandu bżonn l-ebda enerġija biex jaħdem. Jew ċowe l-enerġija kollha li għandu bżonn joħloqha hu. L-ewwel nett trid ikollok il-pannelli, ovvja. Għax mingħajr pannelli. Blokok tal-flezz. Issa, jekk inti m'għandekx aċċess għal jew m'għandekx biżejjed aċċess, jew m'għandekx biżejjed spazju biex ikollok biżejjed pannelli, ġa kapaċejlek appartament ta' 200 metru kwadru, għandek bżonn tnax il-pannella. U jiena jekk għandi biss fejn poġġi 6, x'ser nagħmel dak l-ewwel punt. It-tieni punt, jiena ikkalkulajt għax jiena nipprova l-affarijiet nagħmelhom biftit aktar riċerka mill-ovvju. Jiena qabbad żewġ periti, Melkim, jagħmlu l-istima ta' biex jiġi appartament normali, flok ġebel u saqaf, inti ġibu zero emissions. U daw ħarġu li kont
għal appartament medium, tlek mamar ta' sodda, ta' 36,000 euro. Biex inti tagħmel l-insulation mal-art, biex tiġi zero emissions, ngħidu dana l-appartament trid ikun l-energy performance tiegħu tkun perfetta, bellezza. Tittamel insulation mal-art, dak it-tip ta' expandable foam li jagħmlu mal-art jew xi tip ta' materjal bħalu. Qabel tagħmel il-madum dana. Mbagħad tittamel insulation fis-saqaf. Mbagħad irid ikollok il-ħitan kollha ukoll insulated, il-ħitan anke minn ġewwa. U rrid ikollok imbagħad il-ħġieġ kollu double glazed. U jrid ikollok anki ħafna midwal u l-appliances li jkollok irid ikunu apposta. Mhux triple A. Ma jidix ikollhom mbagħad ikollok jiena ħobb l-akwarju pereżempju sewa. Biex niġi zero emissions ma jiġi kollu mbagħad xi 5 akwarji bil-heater 300 watts il-wieħed. Mhux hekk. Jiġifieri kollox irid ikun apposta biex inti tiġi zero emissions u jiġi jiswa 36,000 issa. Jiena meta nitħaddet fuq da suġġett, jiena ra żewġ aspetti. L-Ewropa tixtieq li jkollha dawn it-targets. All well and good. All well and good. Jiena li jinkwetani biss li ma rridx li dawn it-targets jintafaw fuq dar iż-żgħażagħ tagħna speċjalment il-first time buyers. Immaġina trid tiżid 40,000 oħra ma diġà kif qed il-bini. Għax jekk aħna l-Ewropa trid tagħmel progress imma ħa tagħmlu fuq dar u għaspejjeż taż-żgħażagħ tagħna, mela dak mhuwiex progress, dak huwa regress. U speċjalment meta mbagħad qis kemm nistgħu nifrankaw enerġija, nifrankaw emissions billi nindirizzaw ċerta ineffiċjenzi li għandna fil-pajjiż bħalissa. Il-power station tagħna, il-waste treatment tagħna, tajjeb li joħloq ħafna emissjonijiet ukoll. Jiġifieri jiena naħseb irid isir argument ħafna iktar dirett u onest anke mal-Ewropa. Jiena nħoss li l-Ewropa bħalissa għaddejja kien hemm il-mewġa kbira tal-climate, tal-Green Deal. Però issa qed nara diversi elementi fl-Ewropa li jgħidu isma' ħoj. Tal-Green Deal. Mal-art, ma jistax fejn naraw fejn joħodna. Jiġifieri jiena naqbel mal-prinċipji tad-direttiva, l-idea tagħha, però ma naqbilx imbagħad li inti timponija bħala xi ħaġa li jrid jagħmilha kulħadd bil-fors. Ida pereżempju jiena lija japplika wkoll għal karozzi elettriċi. Jiena jekk nixtri karozza li jmiss, nipprova nixtieq jekk ikonna Fordja waħda sabiħa kif irrid jiena u dana. Nixtieq nixtri electric car, nixtieq. Però ma naqbilx imbagħad li l-Ewropa tiġi tgħidli bħalma tgħid bi-2035 lem laqqas nista' nixtri karozza bil-magna normali. Għax ma jaffordi jaħħir żgur. Minnet forsi kapaċ li joġobni d-diesel. Jew hekk ma joġobniex id-diesel joġobni l-petrol, imma I'm looking for the driving experience. U forsi għalija mhux ħaqabbel electric ma xi V6 jew dak il-collector so da jew ma Żożiti kienu dilettanti ħafna tal-Cosworth, tal-Escort Cosworth pereżempju. Jekk jien I'm looking for the driving experience, dik ir-rush li inti għandek karozza it-ticket drive sabiħa, jien ma naqbilx ma' Ewropa li tiġi hekk isa tifhimni. Isu kulħadd l-istess. Tpoġġina ġa kaxxa. Isu komuniżmu ħaj. Però mbagħad importanti jiena nemmen l-Ewropa li għandha tagħmel. Pereżempju Malta, kemm hawn nies għamlu l-pannelli? Eluf. Għaliex? Għax użajna l-karrotta. Jiena nemmen ħafna fil-karrotta. Mhux fil-qasba, mhux li nies ngħidulhom bil-force electric jew bil-force tkun zero emissions, le. Din is-set ta' inċentivi serji sura u taraw kif in-nies jinvestu fl-appartamenti mbagħad u fil-double glazing u fl-insulation, imma mhux iġġelni nagħmilhom bil-fors u l-Ewropa dik trid titgħallem, jiena dik li ser nagħmel jiena jekk inkun elett li nafas ħafna fuq Ewropa li tuża l-karrotta, mhux il-qasba. Għax wara kollox imbagħad iktar faċli tadatta għal bżonnijiet lokali. Mhux hekk. Dina id-direttiva li semmejt inti għandha ħaġa tajba, li hija direttiva mhux regolament. Mela inti dina ħatati ċerta leeway, ċerta margin li l-Gvern Malti li ċerta affarijiet jagħmilhom imbagħad jadattom ftit għal bżonnijiet lokali. Ovvjament double glazing il-Finlandja fejn tinżel -50. Mhux hekk. U double glazing Malta irid ikun probabbilment differenti.
Ekku, fil-fatt da semmiħu kol tajjeb ftit qabel miet anka Berlusconi, għalax l-Italja għandha ħafna bin istoriku, ma tistax taqbad da tagħmel it-twieq bil-double glazing kif tridu dal-affarijiet. Ekku. Tkun prattiku, ma tistax twaqqanti kull ħaġa li għandna tal-istorja tal-Ewropa biex kollox jiġi standard. Sa kien hemm xi studju jgħidilli ma nafxux Deloitte jew Pricewaterhouse ikkalkulaw li biex issir Malta kollha di il-kost tagħha direttiva ħajkun xi 1.6 billion. Mhux miljon ngħidu. Jiġifieri biex Malta kollha tiġi zero emissions. Jiġifieri importanti npoġġu kollox f'kuntest tajjeb jien li ma rrid żgur dik ħaġa ddejjaqni ħafna li nitlu għal di direttiva. Noqdu nċabċbu mbagħad għax morna votajna favorija Brasils. Mbagħad ma nkunux lesti bħal ħafna U mbagħad jgħaddu 10 snin. U tenduna li da kollu daħ fil-wiċċ. Għax pereżempju da ċertifikat li xorta tittamel issa ġieli forsi xi ħadd minna jkun xtara xi appartament PCB xi ħaġa jgħidulu. Performance certificate jekk ma tistax tbieħ jekk inti ma jkollokx dak ċertifikat. Dak ċertifikat ġi issa da ġi obbligu fuq kull min jixtri li li timur għand perit. Tifhimni tħallsu ovvjament għax għandu s-servizz tiegħu u tjagħmlu professjonalment tħallsu xi 200 euro. Imma dak kull mod tick the box. Inti la bdilt laqas bdilt geyser, la bdilt xejn, ma bdilt xejn. Imma kellek bil-fors tagħmel ġerda ċertifikat biex tbieħ il-post. Jien ma nixtiex. Li nispiċċaw fim f'dis sitwazzjoni fejn ta' parsi għandna direttivi imma fil-fatt mbagħad ikunu just burden għal min jixtri u għal min ibieħ. Liġi oħra li se tidħol suppost fl-Ewropa hija land the cage age. Prattikament daw iridu li l-annimali u sa ċertu punt ukoll hija xi ħaġa tajba, ma jibqgħux jgħixu ġolga ġeġ. U din liġi qed jgħidu li ħadd applika fnik, tiġiġ, Malta. Malta jili spazju u limitat anka n-nies aħseb wara għall-annimali. B'leġijiet bħal daw, jekk il-gvern ma jaħsibx jinnegozja forsi deal għal pajjiżna. X'ħajġri daw l-industrija eżempju ta' tiġiġ u hekk ikollhom jgħalqu. Għax da fil-verta kemm tista' titfa' tiġiġ jiġru. Din hija problema kbira u tirrifletti kemm kultant l-Ewropa sfortunatament kultant mhux dejjem ta' u għax ħafna drabi għax aħna ma nagħmlu xogħolna biżejjed, il-Maltin jista' jkollu ma jkunux għamlu xogħolhom biżejjed. Imma kultant l-Ewropa tiġi bdil-idea tal-one size fits all. Għax mit inti tgħidli it-tiġieġa rrida tira barra, jiena nieħu gost nara tiġri t-tiġieġa, ovvjament nixtieq. Anke l-bajt probabbilment ikun ta' kwalità aħjar. Mhux hekk bla dubju. U inqas smart u ħafna aħjar. Però jekk inti tomna raba Malta, illum il-ġurnata saret tiswa 80,000 euro. Ejna mnu naqaban +1. Mela ġina dal-kalkolu għamiltu u ktibt lill-Kummissjoni Ewropea, l-Kummissarju Ewropew Wojciechowicz tajjeb tal-Polonja, mill-Polonja, li huwa nkarigat mill-agrikoltura. U jina l-Kummissarju Ewropew qedlu il-Polonja pajjiżu, il-Kummissarju, biex tixtri tomna raba, taf kemm tiswa prova waqtaw, taf kemm tiswa tomna raba l-Polonja? Probabli ġejt le. 3,000 euro. Kemm nixtri raba kieku jiena kieku Malta. Nistammur l-imġar. U bi 30,000 nixxi 10 titmim, kemm nixtri, nfaddalu nixtri. Imma Malta biex tixtri tomna raba trid 100,000. Fil-fatt, min jaf kemm hawn familji jixtiequ jkollhom, imma jgħidlek mela jiena ħanon fuq 100,000 biex ikolli fejn nagħmel naqaġidra u naqas. Mela jiena l-Kommissarju qedlu ħabib, qedlu jekk inti tittamel din-liġi jiena nammirak, ħaġa sabiħa, pero inti ist il-pis li ħatitfa fuq il-Maltin, ista jekk il-Malti r-raħal jistax, jagħmilha din-liġi jistax. U l-Kommissjoni rispondietni u jiena kien wasalli li l-Kommissjoni qiegħda tagħmel impact assessment. U l-appell tiegħi l-Kommissjoni propju kien jekk ħad tagħmel impact assessment, inkludi lil Malta. Ma jiswa xejn inti tagħmel impact assessment. Mhux hekk il-problema hija tagħna. Tagħmlu fuq il-Polonja u l-Italja u dana u ma tagħtix każ is-sitwazzjoni Malta. U allura jiena nemmen li b'dan l-intervent tiegħi tajjeb nemmen li l-Kommissjoni Ewropea ġiet aktar f'sikkita fuq il-kwistjoni u naf li għaddejjin taħdidiet tajjeb biex id-direttiva tiġi adattata sa jien ma nafx fejn seru waslu għadhom dawn jiena dil-kwistjoni nsegwija mill-qrib, ġifi saqsejt fuqha diġà anke l-ġimgħa li għaddiet.
Tajjeb, u jiena daw l-affarijiet inkomplu nsegwihom ħanilek għal xiex melke maċina li hija l-ikel tagħna huwa prattikament l-akbar priorità. Issa l-ikel huwa s-sigurtà għalu li jidna. Għana inna n-nittijaj batew il-ġuħ fi żmien il-gwerra. Għana ma nisawx li din gżira hawnhekk, għana maħniex bħal Pariġi, taqbad ir-rota u tmur jekk inti vera bil-ġuħ tmur fil-kampanja. Fil-fatt minn il-Covid jekk Mrs. Bamla jak lajt il-Ministru Lajt Karwan għal tant kemm in-nies bdew jixtru għax kulħadd kien qiegħed id-dar u hekk li kien hawn provista qabel u mbagħad jiftħu kollox għal xi ġimgħa u nofs. Mela x'inhu, u kien hemm Lajt Karwana stess qal ukoll li darba minnhom kien hemm vapur ġej bil-prodotti tal-ikel minn Ġenova u ġie blukkat fil-port u kien qal lill-gazzetti għal xaq lara għalih għax wasallu li dan il-vapor kien ħajqa ma kienx ħajitlaq mill-port. Konna nispiċċaw bil-ġuħ, Melkim, konna nispiċċaw bil-ġuħ. Mela aħna rridu noqogħdu b'seba' għajnejn. Issa din hija dan huwa periklu ipotetiku, mhix periklu li inti ħajjeffettwa kada. Ċirkustanzi anke tal-gwerer kollha li qed. Huwa periklu ipotetiku, imma biex il-periklu jiqpa' ipotetiku ma jsirx reali. Taħseb għal biex sigurtak tal-ikel tiqpa' biss tema li jitħaddet fuqha Peter Aġus. Tajjeb u mhijiex problema, ma taraħħix front page fil-gazzetti, irdu naħsbula biex qatt ma ssir problema. U qatt ma ssir problema jekk naraw li min jipproduċi l-ikel Malta ngħinuh. Dina sempliċi ħafna. Jekk aħna għandna l-bdiewa, ir-raħħala, is-sajjieda, u tintuhom bis-sieq kontinwament ħafna drabi. Tajjeb, ma imbagħad ma ħadd ma ħajtħassarna jekk tinqala xi kriżi internazzjonali u nispiċċaw bil-ġuħ, u dan huwa periklu li huwa reali jeżisti, tajjeb u rridu nilqawlu. U nilqawlu billi naraw l-ewwel nett li meta l-Ewropa tad-liġijiet ikunu adattati għar-raħħala u għas-sajjieda u għall-farmers Maltin, sewwa. U t-tieni billi aħna dawn ninkoraġġuhom fix-xogħol tagħhom ta' kuljum. Issa jiena nara każijiet 6 darbiet fil-ġimgħa ta' bdiewa li jgħidulek Peter jiena il-messaġġ li titini l-gvern żarma jekk għandek biċċa raba bieħħa jew żviluppa u ssir miljonarju flok toqgħod taqla darek tqum fil-5 ta' filgħodu u taħdem ir-raba. U ħantik żewġ eżempji fil-qosor. Pereżempju bidwi li għandu ir-raba taf kif inhu Malta, jekk inti għandek 50 tomna probabbilment għandek tomna hemm. Tomna u nofsaw, 10 titmiem hemm u ikunu mqassam fuq kapaċi 6 jew 7 bnadi differenti. Biex dawna jkollhom l-ilma, irid ikollhom meter tad-dawlu tal-ilma kull fejn għandhom ir-raba. Mela dan għandu kirja ta' 6 meters. X'sens tagħmel li dana jiena tniċċarġjah ta' 6 meters meta dan it-titmani. L-ewwel waħda, it-tieni waħda. Jiena l-ħar darba kont għand bidwi. Għalli jaw it-nibni tinda biex indaħħal it-traktor. Għalli taf kemm ħadit l-mepa tal-permess? Ħaditlu 4,000 euro tal-permess. Mela żviluppatur tal-bini biex jibni żewġ appartamenti noħdulu 2,000-3,000 euro. Ovvjament hemm fi, jiena nifhimha li hemm fi. Le, mhux hekk, ovvjament. U bini biex idaħħal traktor, bidwi biex idaħħal traktor, toħodlu l-istess flus, ma tagħmel sens. U mhux narrealizzaw meta jsiru dal-affarijiet anke huma jollu l-prodott għax dajjem x'imkien Mhux bil-fors. N-nies di jridu jifhmu. Issa jiena nemmen li wasal iż-żmien f'dal-pajjiż nitħattu straight mingħajr politika ta' jiena. Nirrispetta lil kulħadd nemmen li fil-politika kulħadd qiegħed biex jagħmel ġid jipprova. Tajjeb tuffiha mħassra siba kullimkien, però ma jistax ikun NGOs artistiċi pereżempju jew kulturali jew gażini tal-banet. Bdiewa raħħala sajjieda u żviluppaturi irridu npoġġuhom fuq pjan differenti. Mhux hekk. Il-wieħed nagħmlu waiver. Ngħidlu isma' inti kont ħatħallas 4,000, imma minflok ħatħallas 500. U l-ieħor iqpa' jħallas kif għandu jkun. Essu. Mela, liġi oħra li ħatgħaddi jew għadha kif għaddiet hija l-karozzi rridu jkunu Euro 7. Ovvjament iktar ma jkun oli iktar ikun aħjar, iktar effiċjenti. Suppost biex ikun favur dejjem l-ambjent. Fil-prinċipju again kulħadd jaqbel, naħseb jiena kulħadd jixtieq li jkun nari iktar nadifa. Però qed ikun hemm kritika kemm il-kumpaniji tal-karozzi tal-Ewropa, kemm mill-gvern ċertu gvernijiet anke l-Italja, Volderi tkellem Salvini,
L-Skoda aktar xħat tkeċċi 3000 ħaddiem tispiċċa u jisna donna kultant ma nikkonsidraw ċ-Ċina. Qed nagħmlu l-affarijiet biex insawtu kważi l-industrija tagħna. U ċ-Ċina dejjem tibqa' s-suq tagħna tal-Ewropa għax jirnexxielhom daw jipproduċu iktar malajr u għax għandhom in-nies pagi baxxi u affarijiet oħra. Fil-verità, di tal-Euro 7 mbagħad x'ħajjiġri l-istess karozzi antiki ħajjiġu skrepjati. Malta eżempju nafu daw il-karozzi li jkunu daqsxejn kbar u hekk jaqalawlhom xi ħaġa biex għax ovvjament da peress m'għandniex toroq twal aħna jitħamġu, allura jaqalaw ilhom, però di minn Euro 5 u mbagħad tinżillek eżempju Euro 3 jekk tagħmel VRT kif suppost. L-istess rridu aħna naraw eżatt x'ħajjiġri bħala pajjiż biex nilqgħu da fl-aħħar mill-aħħar hekk il-pajjiż huwa żgħir. Għaw karozzi llum il-ġurnata foldi li kulħadd sar jeħel fit-traffiku hekk. X'ħan nagħmlu tipu ħansalbu iktar in-nies biex sempliċement biex jitrevilja da. Jiena ħanamel żewġ premessi hawnhekk, żewġ open brackets. L-ewwel nett irridu ngħidu li daw id-direttivi Ewropej jiena nsertajt dawn ħdimt fuq xi tlieta minnhom, ġifieri negozjajthom fid-dettall u bej pajjiżi differenti u dana. Kont innegozjajt pereżempju l-Euro 5 jiena fi żmien meta konna għadhem fil-Kunsill tal-Ministri. Irridu ngħidu li l-Ewropa ma tobbligakx, ġifieri l-Ewropa milli tadotta l-istandard il-ġdid tal-Euro 7 qiegħda tobbliga bih dak lill-producers il-Volvo, il-Mercedes, il-BMW, il-Citroen, miex tobbliga bih imma l-ċittadin li jekk għandu karozza jiena t-sija tiegħi kellha Anglija pereżempju, l-Anglija sa ftit ta' snilu kienet għadha fit-toroq. Kienet sabiħa ta' ġifieri din-Anglija. L-Ewropa mhux tgħidlek l-Anglija skrapja. Mhux tgħidlek hekk. Jidhirridu nagħmluha ċara. Kull min għandu karozza Euro 5, Euro 6, Euro 2, għax daw għadhom fit-toroq. Għaftet minnhom jekk teknikament jekk tista' tikklassifikhom jiġu Euro 1, Euro 2. Bid-diversi standards li jkollhom. L-Ewropa mhux tgħid lill-pajjiżi isma' dak kollha li għandkom Euro 1, Euro 2 skrapjaw, mhux tgħidilhom hekk. Dak huwa l-ewwel punt li rridu nagħmlu. It-tieni punt, jiena kollox inqis kull ma nara madwari inqisu bl-interess ta' Malta. Bħalmetlek jiena fissat fuq Malta u Għawdex sirt issa fuq il-Maltin. Ħanħroġ għall-elezzjoni u nħoss li jekk ħan irrappreżenta lil Malta u Għawdex, irid ikun verament dedikat għall-interessi ta' Malta u Għawdex u xejn iktar. Issa, mela jiena meta nilbes il-kappell ta' Malti li jiena u ngħid għal Malta x'inhu l-aħjar. Għalina jaqbel li l-karozzi l-ġodda jkunu niċsu anqas, mhux hekk. Fil-prinċipju, ovvjament. Għax jekk aħna barra li aħna drivers ta' karozza, aħna wkoll irridu ngħixu fil-komunità hemm min joqgħod fejn toroq, bypasses, il-ħin kollu għaddejjin u jemitjaw it-tniġġis, kemm is-silencer kif ukoll minn punati oħra tal-karozza. Mela allura jiena għalija is-saħħa tal-Malti u li konna anqas pollution u anke anqas noise pollution għax il-Euro 7 huwa standard komplessiv mhuwiex biss tal-pollution huwa jinkludi wkoll kemm tagħmel sajjes pereżempju l-karozza u affarijiet hekk. Mela jiena favur il-Euro 7, favuru. Basta ma jiġix impost fuqna, basta li jibqa' dejjem imbagħad il-Gvern Malti li jiddeċiedi kif jitratta il-karozzi. Issa hawnhekk imbagħad il-pajjiżi Ewropej għandhom perspettivi differenti. Jiena pereżempju Brussell għandi l-karozza tiegħi Euro 5. Mis-sena d-dieħla ma nistax nidħol Brussels biha. Għax hekk ma tkunx Euro 6, inti ma tidħolx fil-belt. U jekk tidħol, multa għolja ħafna. Jiġifieri Brussell jarawha hekk. Pariġi probabbilment jagħmlu l-istess ħaġa. Londra fil-fatt għandhom dik il-sistema wkoll li inti ma tistax tidħol fil-belt. Imma sakemm l-Ewropa tħalli dik il-margin li kulħadd jagħmel li jrid. L-libsa nadattaw għalina, jiena l-Ewropa mbagħad inħobba u naqbel magħha. Tajjeb, aħna li rridu noqogħdu attenti li dejjem b'mod ifferoċjat, b'mod insistenti,
Malta tassigura li l-Ewropa tħallina l-marġin, l-Ewropa l-libsa tħallina nfasluha għal bżonnijiet tal-Maltin u l-Awċin. Enti wkoll spiss nisimgħek titkellem fuq ix-xjus ambjentali u l-well-being tan-nies għax fl-aħħar mill-aħħar donna sirna dejjem il-gvern jikwota l-GDP, l-importanti li kiber dak u l-well-being tan-nies li fil-verità hemm ħafna affarijiet biex ikollok well-being tajjeb ma jagħtix kasu. Konti qed ġewwa l-klin, għax l-klin qed ikun hemm spiss problema ta' arja ħażina għax hemm jidher li kumpless qed jagħmel x'impjant fil-viċin, però donnu jisu kulħadd qed ifarfar f'dal-pajjiż, jisu hekk jien naf hemm xi ħadd kbir u qed jagħmel il-ħażin ma nkellmuhx. Xi ħadd żgħar jagħmel xi ħaġa żgħira narrestaw hekk hemm bżonn. Inti jekk titla' bħal MEP fuq l-ambjent, x'tista' tagħmel minn ġol Ewropa għal Malta? Mela l-ewwel ħankellmek in ġenerali, mbagħad ħanidħol ftit fuq il-kwistjoni li tafetwa ħafna nies fl-Klin u San Ġwan li hija ir-riħa insapportabbli tal-biża' li ġejja minn impjant li jagħmel it-tarmak. Mela, l-ewwel ħatkellem mod ġenerali imma. Jiena nemmen li llum il-ġurnata l-ambjent sar wieħed mill-akbar emerġenzi f'pajjiżna. Biss ngħidilkom ħaġa ħbib tiegħi. Dan is-sajf kenna 6 bajjiet jiena ngħidlek anki aktar. Imma uffiċjalment 6 semmew l-Dipartiment tas-Saħħa li jingħalqu għax sabu traċċi ta' drenaġġ. Waħda minnhom 3 ġimgħat sħaħ San Ġiljan. Jiena bniedem li jiena mbagħad kont kellimt xi gazzetti. Tajjeb ra xi ħaġa fil-gazzetti. ċempilli għalli Peter għalli kemm għandek raġun li qed tgħid. Għalli jiena l-mara tiegħi weldet qabel iż-żmien marret Tom qabdita li kolaj, hija batterja li tista' toqtlok bħas salmonella. Ekku. Tajjeb, għalli l-bejbi tagħna twielet 3 ġimgħat qabel id-due date. Nirringrazzjaw l-Alla dan il-bejbi huwa f'saħħtu. Tajjeb, però seta kienet konsekwenza ħafna iktar gravi. Issa, jiena għalija l-ambjent huwa priorità ewlenija mhux biss għax jimporta u għax għandna liġijiet u għax għandna rridu naraw li japplikaw, imma għax jimporta lil familji tagħna dal-pajjiż tagħna mhux ħanieħdu ħsiebu. Ħanispiċċaw ma nsibu xejn ħajsir insapportabbli li tgħix hawnhekk. Mela drenaġġ fil-baħar. Tajjeb, kostruzzjoni, trap, u storbju kullimkien, traffiku ma jispiċċaqat. Ġifieri, jiena li huwa priorità ewlenija u ser inkompli naħdem fuq għali huwa wieħed mill-prioritajiet ewlenin tal-mandat tiegħi jekk jiena nkun fdat biex inkun MEP. Imma biex nidħolu bas fl-ispeċifiku ta' dak li semmejt inti li jiet isir li klin dan l-impjant tat-tarmak, hemmhekk li xu hija aktar komplessa u hija aktar komplessa għal xiex għax anki l-Ewropa dina nixtieq nispjega mhix xi ħaġa li nħoggos biha nispjega, imma anki l-Ewropa minkejja li għandha liġijiet għal dak li huwa li jniġġes u li jagħmel ħsara lil bniedem, jekk inti ssib test li jurik li b'dak l-impjant jew impjant ieħor qed joħorġu xi sostanzi li jagħmlu ħsara lis-saħħa, ovvjament l-Ewropa għandha liġijiet u anke Malta għandha liġijiet. Però l-Ewropa m'għandix liġijiet imbagħad fuq xi ħaġa li ġast hija tinten. Qed niftehmu hawnhekk? Jew li huwa storbju. Dak li huwa storbju, jew dak li huwa jinten, imma mhux qed jagħmellek ħsara diretta għal saħħtek. Ma jagħtux kasu. L-Ewropa ma tirregolax. U inti saqsejtni jekk tkun MEP, inti x'tagħmel? Jiena nemmen li wasal iż-żmien li anke fuq affarijiet li forsi mhuwiex pruvat. Mhux qed ngħid li ma jagħmilx ħsara, ir-riħa tat-tarmija ma nafx. Mhux hekk imma. M'għandix it-testijiet, ma m'għandix it-testijiet, ma nistax ngħid. Imma anke biss ir-riħa ukoll hija fattur biex inti għandek tkun tista' tintervjeni flok toqgħod tgħid mingħand Kajfa għand Pilatu bħal met jagħmlu l-awtoritajiet, issa biex ngħidu kollox. Jiena m'iniex it-tip ta' bniedem li nħobb insawwat Maltin bħali li jippruvaw jagħmlu lira jew li jagħtu servizz, għax jiena ngħidu kollox. It-tarma għandna bżonnu wkoll. Ġekku, kulħadd irid jirrispetta l-xulxin. Aħna rridu toroq tajbin ukoll. Mela jekk irridu toroq tajbin, it-tarma għandna bżonnu. Irridu ikun tajjeb. Mela, jiena ngħid daw impjanti bħal dan u oħrajn, u mbagħad irridu naraw li ngħinuhom biex inaqsu dawk it-tip
ta' emissjonijiet u rwejjaħ. Ġifieri din irridu nsibu bilanċ fiha din. Jien għalija ovvjament ma nittollerax li anki viċin tajjeb tinxtam dik ir-riħa qawwija. Imma fl-istessin irridu nifhmu li dawn it-tip ta' servizzi huma bżonn jużi, ġifieri irridu nsibu mezz imbagħad kif ngħinuhom b'mod li ma jiqpax l-inkonvenjent għal-residenti ta' żoni. Ok, mela morru għal domanda oħra. Problema li għaw fl-Ewropa in ġenerali hija dik tal-immigrazzjoni illegali. Malta to be fair naqset daqsxejn, alla vorja mbagħad qed inġibu ħafna għaxiret il-gvern, però ġewwa l-Ewropa eżempju għandek l-Italja u hekk għandhom ixju kbira. 100,000 ġieli jidħlu kull sena. Taħseb li l-Ewropa bħal Ewropa mhux ħadd isma' l-karba wkoll tan-nies. Jista' jkollna xi pajjiżi jagħmlu bħall-Ingliżi u jitilqu. Fl-aħħar mill-aħħar, nfhimni, tagħti każ kif qed inti, jekk in-nies qed jiddejqu, trid tindirizzahom, ma jistax ikun tibqa' titfaħħa taħt it-tapit. Ovvjament l-immigrazzjoni il-problemi hija li l-Ewropa qatt m'għandix is-snien, qatt m'għandix il-poteri biex xi ħaġa bħal di taffronta bħala familja maquda. Għax irridu nagħmluha ċara, fil-każ tal-immigrazzjoni l-Ewropa qatt għandha dik li jgħidula l-unanimity, xi fisser għandha l-veto. Li kull pajjiż jista' jagħmel veto biex il-liġijiet ma jgħaddux. Sissa dan kien l-attitudni fuq livell Ewropew, għalkemm il-veto mhuwiex teknikament ir-regola applikabbli, ġifieri teknikament id-deċiżjoni isiru bil-maġġoranza kwalifikata, ma l-Ewropa għamlet żmien twil qalet isma' jekk ma jkollniex kulħadd on board, kulħadd jaqbel ma nimxu xejn. U fil-verità hija li meta anki li l-Ewropa tgħaddi liġi dwar is-solidarjetà, pereżempju li inti il-pajjiżi l-oħra jkunu obbligati jgħinuk billi jieħdu xi ftit minnhom l-immigranti, jekk ikun hemm pajjiż li jgħid le ta' jien mhux ħanidħol fiha din, minkejja li hemm liġi, issir komplikata ħafna biex tenforzaha. Pereżempju Viktor Orban fl-Ungerija u qabel Kaczynski fil-Polonja sa għadu kif inbidel il-gvern, kienu tieħdu dat tip ta' attitudni. Tistgħu tiftehmu li tridu għax aħna mhux ħanieħdu migranti, dak kien l-approach tagħhom. Għadaw għamluha diffiċli biex l-Ewropa jkollha sistema ta' solidarjetà, però biex ngħaddi għal punt m'għandhomx ħafna fuq il-punt, jiena nemmen li l-Ewropa tkun ħafna iktar serja u ħafna iktar b'saħħitha fuq is-sors tal-immigranti. Ma jiswa xejn li mbagħad noqogħdu neqirdu u niġġieldu bejnietna u telefonati bejn Macron u Scholz u l-Meloni. Once li ġew l-Ewropa, il-problema qiegħda f'ħoġorna. Tajjeb? Mela, li rridu nassiguraw li ma jaslux l-Ewropa. U ma jaslux l-Ewropa billi nkunu ħafna iktar b'saħħitna fuq dak li tiġri fil-Libja, speċjalment. Mhux fil-Libja biss, imma speċjalment fil-Libja. Issa, l-Ewropa qabel kellha pereżempju Operation Triton u inizjattivi oħrajn ta' patrol boats, pereżempju fejn il-kosta Libjana u anki ta' inizjattivi mal-Coast Guard Libjana. Aħna hemmhekk irridu nafsu u hemmhekk irid tkun l-Ewropa trid tkun ħafna iktar serja u ħafna iktar b'saħħitha. Jiena nemmen li hemm ħafna x'isir u ovvjament irridu ngħaddu. Jiena hekk għandi naqra linja center right, iktar right, tajjeb. Irridu nkunu fermi. Aħna ma nistgħux nagħmlu nagħtu messaġġ daw l-immigranti li inti tista' tiġi illegalment. Batejja u mbagħad naraw le. Li anke fuq l-NGOs, pereżempju, daw l-NGOs tajjeb li jqogħdu jimmonitorjaw fejn serin id-dajjes u mbagħad joqogħdu jakkużawna fil-fatt kien hemm għax ma daħħalnihomx aħna jew għax ma ħadhomx Italja u hekk. U ovvju ħanamlu ċara, ovvju mensa li għal kulħadd għandu jkun ovvju li fejn hemm periklu ta' telf ta' ħajja. Mhux hekk. Jiena lija radikali hemmhekk, aħna nqirdu ngħinu mal-ewwel. Però mbagħad toqgħodx tiġi tgħidli ġifieri. Jekk għadhom pereżempju fl-ibħra Libjani ma nistax ninterċettom u nibgħathom lura ta' fl-ibħra Libjani. Ġifieri irridu ndaħlu sens qawwi ta' loġika, sens qawwi ta' razzjonalità. Il-protezzjoni tal-ħajja huwa il-prinċipju li miegħu m'għandu jiċċajta ħadd, tajjeb imma mbagħad irridu nkunu fermi u mbagħad
kif nittrattaw il-fenomenu at source. Lex fil-fatt anka l-attentat terroristiku tista' tgħid li kien hemm ġewwa Brussels ftit jemilu. L-istess dak kien immigrant illegali li niżel Lampedusa. Voldiri biex naraw x'checking kienet ikun hemm sew. Ovvjament. Huwa wieħed data minn eluf li tjamlu ħajja li tagħtu kontribut is-soċjetà li bnew futur. Però donnu li kulħadd jisu jagħmel li jrid ġol Ewropa naħseb ukoll tispiċċa jiena. Nafu wkoll li l-Gvern Malti ġab eluf ta' ħaddiema barranin li semmejt tajjeb inti fil-bidu. Ħafna waħlu fl-Ewropa xew ħafna barranin, però fil-verità l-barranin qed iġibhom il-Gvern Malti. Inti kieku qiegħed ġol Ewropa. X'tagħmel għax daw fl-aħħar mill-aħħar qed ikissru l-kondizzjonijiet tal-ħaddiem Malti u llum kulħadd qed jaqbel l-ispeċi jisma' flok overtime idaħlu xi ħadd minnhom ma xi ħalsu bis-sija, is-sija tkun inqas ħafna drabi mill-paga li kellu ħaddiem Malti. Alla da mhux ovvju ħajkun hemm itgergir. U fil-verità mbagħad anke ħabba daw id-deċiżjonijiet nemmen jien tal-gvern vera jista' jinħoloq xi forma ta' razziżmu għax dal-Malta ħajbda jitgħadaħħal li xogħli u qed jaħdem għall-inqas għas tgħid qed jaħdem għall-iktar. Ekku. Jien naħseb irridu nkunu straight man-nies tajjeb u nkellmuhom fuq ir-realtajiet kif verament narawhom. L-impjieg tal-ħaddiema barranin jiena l-ewwel nett għall-barranin per se m'għandi xejn. M'għandi xejn għalihom, m'għandi xejn ħażin għall-Indjani, għall-Nepaliżi, għall-Bangladeshi, dawna tiġu hawnhekk jaqalgħu lira, tajjeb dana ħafna drabi f'pajjiżhom diffiċli jkollhom daw il-kundizzjoni jew dan ix-xogħol dawna jgħixu ħut Għax l-ironija li għalihom sitwazzjonijiet diffiċli immens. Però jiena ngħidilkom ħaġa. Intom tafu kemm hemm Indjani ġol Indja? Melkim, take a guess. Żgur fuq Indjani ġol Indja. Indjani ġol Indja. Fuq biljun. Hemm fuq biljun. Hemm 1.4 billion. 1.4 billion, iġifieri. Tlet darbi daqs l-Ewropa kważi kollha. 1400 miljun. Iġifieri aħna jekk naqbdu qattra mill-Indja u nitfgħu Malta. Neru. Ħajspiċċaw aktar Indjani mill-Maltin. Ekku. Mela hija nifhmu li Clyde Caruana left to his own devices għax dana. Jekk ħallih jagħmel li għandu f'moħħu xew għalinna diġà. U għalinna li jrid iġibhom 800,000 popolazzjoni ta' Malta. Jekk ħanħalluh miexi kif irid hu, da ħajġibna minoranza f'pajjiżna. Dik hija l-verità. Issa, jiena rrid nagħmel diskors miegħek li tismani li ngħidu isma'. Ejja ngħidu aħna l-barranin f'ċerta setturi għandna bżonnhom. Ejja nibdew minn hemm, orrajt, nibdew minn hemm. F'ċerta setturi għandna bżonnhom. Imma l-ewwel nett kemm għandna bżonn? Għax jiena smajt każijiet mhux wieħed ta' 4-5-6. Jgħidu li Peter, jiena ġib bniedem fuqi għalli inti għandek bżonn ta' xi ħadd iħaddem, pereżempju, xi ħadd għandu fabbrika jew. Għalli inti għandek bżonn immigranti u għalli qedlu lej, jew pereżempju għandi bżonn 2. Għallu ħanġiblek 10 flok 2. Għallu mbagħad intik 2000 euro kull wieħed u naraw fejn jisibu jaħdmu. Iġib 10. Għal-mod tal-kelma ta' parsi ħajaħdmu ma' Melkim Limited. Sewa? Melkim Limited tieħu 2000 ta' kull wieħed li ġab. Għax daħlek fil-commission miegħu. U inti mbagħad kif ġew Malta daw qedtilhom jiddispjaċini ta' kien minn għalija għandi bżonn 10, ma l-fatt għandi bżonn 2. U 8 l-oħra mbagħad ikollhom CV printjat jew u jqogħdu jduru mal-fabbriki biex isibu xogħol. Asosjaw fodri da. Dik hija realtà f'pajjiżna. Mela dik number 1. Number 2. Ikkalkulajna x'impatt għandu l-Indjan jew ċowe 38,000 Indjan f'sena. Fuq l-infrastruttura. Fuq l-infrastruttura, fuq id-dawl, fuq l-ilma, fuq id-drenaġġ, fuq servizzi tas-saħħa. Jiena tkellimt ma' professuri l-isptar reċentement. Melkim. Għallu li jiena fid-dipartiment tiegħi il-Maltin huma minoranza llum, il-klijenti tiegħi. Din naħseb kull min jaħdem l-isptar jista' jgħidha. Ekku. Il-klijenti tiegħi għandi iktar barranin mill-Maltin issa. Ovvjament, il-barrani għandu bżonn is-saħħa u għandna ntuwielu. Imma x'impatt qed ikollha fuq il-Malti? Jekk il-Malti flok jistenna sija sar jistenna 5 sigħat. Jekk fit-traffiku jien llum miż-Żejtun sa Ħattart ħadet li 40 minutes
40 minuta. Xi kwalità tal-ħajja qegħdin naħdmu fuqu ġo pajjiżna. Ġifieri, dik li rridu naraw, jiena il-barranin inħobbhom, għandi bżonnhom, tajjeb. Jekk isajjar li xi wieħed Asjatiku napprezza xi nħobb li kell Asjatiku, jekk isajjar li wieħed Afrikan napprezza wkoll, però irrid nieħu ħsieb il-kwalità tal-ħajja tiegħi, tal-familja tiegħi u tal-familji tagħna kollha. Ekku. Problema oħra li bdiet ġewwa tista' tgħid id-dinja sanaw nofsilu u issa anke teskala ġewwa l-Iżrael u l-Palestina għall-gwerra bejn l-Ukrajna u Russja. Li hu ħadet stand mill-ewwel kontra Russja flimkien mal-Amerika, għamlu numru ta' pakketti ta' sanzjonijiet bit-tama li forsi r-Russja ċedi jew tfalli, però ma ġara xejn minn da, speċi l-gwerra għaddejja, ir-Russja għaddejja, għamlet fil-fema tiegħi kienet ġenna ta' xiktar ressaqna ċ-Ċina u r-Russja ma' xulxin allura iktar għandhom saħħa. U l-Ewropa qed naraw ċertu pajjiżi bħal Ġermanja daħlu f'riċessjoni, kellna inflazzjoni kbira, in-nies qed igergru. Taħseb li wasal iż-żmien li l-Ewropa terġa' tmur għal wieħed mill-punti li twaqfet li tkun għal paċi fil-verità. Għax donnu jisna għamilni għal-gwerra bħal tim tal-futbol. Jiena nżomma ma' Russja, li oħra nżomma l-Ukrajna, nibagħtu l-armi, nibagħtu hemm, u meta fil-verità hawn miljuni ta' nies ġol Ewropa tibagħtu il-ġuħ tista' tgħid. Belkim jiena il-politika estera mhijiex il-forti tiegħi. Ġifieri jiena nipprova insegwi mill-qrib ħafna dawk li xus li jaffettwaw lil Maltin u Lawċin, imma dak li huwa ma' fuq foreign affairs mhijiex expertise tiegħi, mhix xi ħaġa li insegwi mill-qrib. Li nista' ngħidlek ħsieb tiegħi personali, tajjeb ta' bniedem li mhuwiex espert, huwa li l-Ewropa ġiet imwaqfa bil-kweżit tal-paċi. Barra minn hekk, Malta hija obbligata b'mod kostituzzjonali għan-newtralità. Jiena lija minn hemm nitlaq. Però jiena nifhem ukoll li jekk jiena qiegħed Brussell u qiegħed imdawwar mal-Pollakki, maċ-Ċeki, mal-Ungeriżi u ma' pajjiżi oħrajn li dawna għandhom dak li jgħidulu the Russian Bear, l-ors. Magħhom. L-ors tar-Russja. Li huwa next door. U għandhom anke ħabba l-passat. Daw in-nies, eżatt. Eżatt. Jida tisma' stejjer tal-waħx, tajjeb xiexu fil-gwerra u dan. Dawn in-nies ir-realtà jarawha differenti minna Melkim. U allura aħna fl-Ewropa irridu nkunu konxji minna dil-ħaġa, jien ma nistax ngħid l-Ewropa m'għandha tindaħal xejn fuq il-kwistjoni tar-Russja u tal-Ukranja. Mingħajr ma nqis li għall-Pollakki din hija l-ikbar ħaġa, din hija l-ikbar ħaġa lihom di. Qed tifhem, jiġifieri huwa diskors li aħna tajjeb li jkollna naqra sensibilità. Li aħna qed naħdmu fi klabb ta' nazzjonijiet. Jiena bħal mettilkom fil-bidu jiena fissat fuq Malta u il-ħsieb tiegħi huwa li nikkonċentra fuq Malta u nikkonċentra fuq li xus tal-Maltin u Lawċin, li xus ta' vera, il-barranin ġo pajjiżna l-ikel, għawdex, l-ambjent, il-korruzzjoni u t-mexxija tajba. Però mbagħad jekk aħna ħankunu fuq livell Ewropew nagħmluha ma' sħabna l-Ewropej, hemm ftit give and take x'tagħmel. Melkim, ġifieri ma rridux nkunu inġenwi. Tajjeb ma nafdawx li xi ħadd li jiġi jgħidilna jinħammu l-Ewropa nitloba kollox għalija ġiplaw kollox u ma lest intik xejn. Issa jiena naħseb li Malta, jiena l-ewwel wieħed li nikkritika lill-gvern. Naqbes fuq il-gvern fejn nara li hemm bżonn. Però hawnhekk nemmen li l-gvern ma mixiex ħażin. Għax il-gvern li għamel Malti fil-Konsil tal-Ministri pereżempju, meta ġew biex jivvotaw fuq il-Europe for Peace Facility fejn taw 6.2 billion għajnuna lill-Ukranja, għajnuna ħafna minna farmi, tankijiet tal-gwerra u helikopters u ajruplani u missili, x'għamel il-gvern Malti? Għallhom jien ma ħanfixkel il-ħadd. Però jien mhux ħanati flus li ħajintużaw għall-armi. Suppost neutrali wkoll bil. Ġiena nemmen li l-gvern mexa sew hemmhekk. U hemm notamenti ġifi fil-vot li Malta da tgħid aħna ser ngħinu
mediċina u dal-affarijiet. Imma ħanejnu bil-mediċini, bil-gviret, Għandu bl-assistenza jkun, medika. Hemmhekk jiena nemmen li jedin in-line, il-poplu tagħna qiegħed in-line ma dak li għandu jkun il-pożizzjoni Maltija. Ftit ilu Romano Prodi qal li huwa titlef mis-saħħa tagħha llum f'sistema globalizzata kif semmejt inta u pajjiżi enormi li qamu fuq saqajhom bħal l-Indja, llum l-Indja anke fil-qamar telgħu voldiri naħseb ikun żball li naħsbu li l-Indjani kollu huma nies foqra u jittalbu fit-toroq u hekk mhix ir-realtà. Għandek iċ-Ċina li wkoll l-istess, għandek ir-Russja għandha riżorsi naturali kollha u l-BRICS qiegħda tikber ukoll bħala da. Jenkwetak inti dan il-fatt li donnu jisu ħanerġgħu qabel kien hemm il-ħajt bejn ir-Russja speċi u l-Ewropa. Ħajrġa' jkun nisu ħajt ieħor. Jiena l-Ewropa qatt ma rajta bħala entità li tista' tkun b'saħħitha ħafna pereżempju fuq livell ta' militar. L-Ewropa hija b'saħħitha ħafna bħala forza ta' innovazzjoni u forza ekonomika. Jiġifieri aħna rridu nkunu konxi x'inhu l-added value tagħna. Meta nitkellmu Unjoni Ewropea u naraw Malta, x'inhi l-added value tal-Ewropa? U l-added value tal-Ewropa hija blokk li jippermettilna nesportaw, nimportaw b'saħħa kbira, opportunitajiet kbar għall-familja, għaż-żgħażagħ tagħna, l-ħaddiema. Però jiena m'iniex it-tip li nemmen li għandu jkollna Ewropa li tikkompeti mal-Istati Uniti. Jien m'għandix għalfejn ikolli bniedem fl-Ewropa li jkun fuq il-livell ta' Biden, m'għandix għalfejn jew ta' Putin. Forsi għasanna bżonnu. Jien li għandi bżonn Ewropa li mbagħad meta tiġi mbagħad għall-kummerċ u għall-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin, tassigura li aħna immorru għall-aħjar. Issa mbagħad ovvjament hemmhekk ma rridx nara l-Ewropa li pereżempju kumpaniji Maltin iddaħħallhom żvantaġġ meta mqabblin ma' kumpaniji barranin. Mhux hekk li tiġri. Pereżempju dak li għaddej fin-negozjati tal-liġijiet marittimi, hemm dan l-element fejn pereżempju l-Freeport Malti hemm ċans jitlef ix-xogħol għax minħabba l-Fit for 55 hemm ċerta aspetti ta' direttivi li ċerta kummerċ ħajbypassja lil Malta biex ma jmiss mal-liġijiet Ewropej. Dik iddejjaqni. Ġifieri irid imbagħad Ewropa li lili fid-dinja tgħinni mhux fiex kienni. U għalhekk irridu noqogħdu attenti kultant l-aġenda tal-Fit for 55 u l-climate change kollu. Li importanti ħafna dawn, jiena rrid li ngħin fil-klima, rrid ħafna li ngħin fil-klima, imma mhux għaspejjeż li nitlef leġġ maċ-Ċina u l-Istati Uniti. Mela, l-aħħar domanda, kieku tkun elett inti x'tagħmel għall-poplu Malti? Dina domanda wiesa ħafna u nista' nagħmlu programmi ieħor fuq. Nagħmlu tibżax l-qudiem ma tgħidulhom daqsxejn żgħira. Però jiena li ser nagħmel jekk nagħta l-appoġġ tan-nies u importanti l-ħafna kelma jekk. Ġifieri jekk inti lett tarani jidhirlek li nista' nagħmel xi differenza f'ħajtek li nista' nirrappreżentak b'mod onest bħalma jiena niggarantilek nirrappreżentak b'mod onest. Tajjeb trid tgħinni. Waħdi ma ħanasal imkien. Tajjeb jiena ġdid fil-politika milkemm kull minni 5 snin, tajjeb m'għandix ir-riżorsi kbar li għandhom oħrajn li forsi jkunu diġà fil-poter u dana. Tajjeb, ġifieri jekk inti trid li tara x'għad jirrappreżentak u dak li jetlek jolqtok, trid tgħinni inti nkella jien mhux ħanasal. Però dak li ser nagħmel jiena jekk inti tini l-appoġġ huwa li bħal met nagħmel illum. Ġifieri, mod onest, dirett, ma naħbilek xejn. Jiena bħal metilkom l-Ewropa nħobba, imma għax inħobba naf u lest nikkritika. U hekk naħseb hekk li għandna bżonn fl-Ewropa, għandna bżonn nies li huma tekniċi biżżejjed li jafuha l-Ewropa jafu kif taħdem, li jidħlu fid-dossiers u fil-liġijiet u jħamġu jdejhom, jistudjawhom, jagħmlu satejn 3 sigħat jaqraw, jitkellmu man-nies, jifhmu x'inhu mal-issues mhux minn għalina nafu kollox, kif nagħmlu microphone nafu kollox, jekk ma nafux, ma nafux. Jekk ma nafux irridu nistudjaw minnha, irridu nifhmu x'hemm għaddej. U jiena wetkom li jekk intom ittuni din il-fiduċja, jiena ser nistinka lejlu nar biex irrodda lura 100 times. Ġifieri b'riżultati konkreti. Il-fiduċja rrid irrodda b'xogħol konkret,
li jwassal ġid għal-familji Maltin u Għawċin, għal-ħaddiema tagħna, għan-negozji tagħna x'in-negozji importanti ngħinuhom fuq livell Ewropew. U għaż-żgħażagħ ukoll, għaż-żgħażagħ li jkollhom aktar opportunitajiet, u għall-anzjani li jaraw li dak li ħadmu għalih huma li stinkaw. Tajjeb ħafna pereżempju ħadmu biex Malta tidħol fl-Ewropa, jaraw li ikollhom riżultat ta' dik il-ħidma tagħhom. Peter, nirringrazzjak ħafna u grazzi ħafna bniedem informat. Ħafna naħseb l-iktar guest li informat fuq l-Ewropa li qatt kellna u hekk bla ebda dubju, u kif semmejt tajjeb int importanti n-nies ikunu jafu x'qed jiġri ġo l-Ewropa, nkunu onesti u li nikkritikaw fejn hemm xi kritika, għax ovvjament bil-kritika tista' tirranġa l-affarijiet. Nawguralek għall-elezzjoni. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna llejla u nħeġġixkom biex il-ġimgħa d-dieħla tkunu magħna wkoll. Grazzi ħafna.